Il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Air Malta se jkun imħabbar fil-ġimgħat li ġejjin. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis waqt li kienet jniedi l-programm uffiċjali għal-Jum Dinji tat-Turiżmu. B'reazzjoni għal xi rapporti li l-Air Malta qed issofri telf sostanzjali, Zamit Lewis saħaq li dan kien biss tbassir u li l-ċifri uffiċjali se jkunu maħruġa waqt il-laqgħa ġenerali annwali f'Ottubru li ġej. Il-Ministru tkellem ukoll dwar kif it-temp sħun fl-aħħar jiem qiegħed iħalli l-frott tiegħu fis-settur turistiku wkoll. Dan għaliex għall-kuntrarju ta' snin preċedenti meta f'dan il-perjodu l-lukandi esperjenzaw tnaqqis fil-klijenti tagħhom, din is-sena qed jirnexxielhom iżommu rata għolja ta' okkupanza tul ix-xhur ta' Settembru u Ottubru. Brabta mal-programm uffiċjali għaċ-ċelebrazzjoni tal-Jum Dinji tat-Turiżmu propju nhar is-Sibt 27 ta' Settembru, il-Ministru qal li dan se jkun programm imżewwa b'attivitajiet varji mifruxa madwar Malta u Għawdex. Il-programm li kien imħejjim mill-Ministeru għat-Turiżmu flimkien mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu jinkludi diversi konċerti, suq tal-artiġjanat Malti u eskursjonijiet informattivi. Dan kollu bis-sem ta' diversi entitajiet lokali u kumpaniji privati li l-kol se jkunu qed jikkontribwixxu sabiex joffru esperjenza mill-isbaħ għat-turisti preżenti. Fid-dawl ta' tema magħżula għal dan il-jum propju t-turiżmu u l-iżvilupp tal-komunità, il-Ministru Zamit Lewis fisser kif il-Gvern qed jieħu diversi inizjattivi sabiex kulħadd jibbenefika mill-ġid li qed iħalli t-turiżmu f'pajjiżna. Applikajna għal proġett Eden tal-Unjoni Ewropea biex Malta tieħu fondi biex tiżviluppa l-prodott gastronomiku. Hemm il-Gozo Tourism Association fl-imkien mal-Malta Tourism Authority illi applikat għal fondi f'Awwissu l-Għadda wkoll biex tiżviluppa Għawdex bħala destinazzjoni għar-rasa. Hemm iż-żoni turistiċi illi se jkollhom fondazzjoni għal rashom daw iż-żoni turistiċi tant importanti biex naċċertaw li daw iżommu livell ta' kwalità.